Imsejħin aħna u kull minu lest li jimxi magħna din it-triq sabiħa sabiex il-moment ta' partit isir moment ta' pajjiż. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici-Kalascione meta ndirizza lill-kunsillieri preżenti għall-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li sar fil-Gżira Ewċija, fejn spjega li Malta huwa pajjiż sabiħ. Pajjiż li bil-ħiliet tan-nies wasal biex jilħaq quċċati ferm aktar il fuq milli wieħed kien qatt jaħseb li se jilħaq. Malta huwa pajjiż li għandu potenzjal kbir, pajjiż li meta kien immexxi b'viżjoni serja u ta' veru dejjem laħaq livell għolja ferm. Fid-diskors tiegħu Perici-Kalascione spjega kif il-poplu Malti Wawċi ma jistħoqlux illi biex jaraw igawdi l-proċess ħallas il-prezz inaċċettabbli illi joqgħod għal kollox jew li jikkuntenta bil-ftit meta ħadd ieħor ikun qed jistana bil-ħafna. Aħna l-koll imsejħin biex inkunu l-atturi prinċipali futur sabiħ u pożittiv għal Maltin u l-Awċin kollha. Aħna l-koll imsejħin biex immiddu jdejna ħalli nżommu dak kollu li huwa tajjeb u dak kollu li mhix sew u nirranġaw b'determinazzjoni, b'kuraġġ u b'kapaċità dak kollu li sew mhuwiex. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello min-naħa tiegħu spjega kif kull persuna hija importanti u li għalhekk dan huwa l-mument opportun li kulħadd jingħaqad wara l-Partit Nazzjonalista sabiex pajjiżna jara l-bidla li tant għandu bżonn. Charles Bonello spjega li dan il-Kunsill Ġenerali huwa l-preludju għall Konvenzjoni Nazzjonali li se jkun qed ilaqgħa l-Partit Nazzjonalista sabiex pajjiżna jkollu tama ġdida u programm elettorali mimli bil-viżjoni tal-poplu Malti Wawċi. Huwa anke spjega li bħalma sar fi snin passati il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jibqa' jwassal il-ġid lill-familji u l-anzjani permezz tas-servizzi li joffri. Mingħajr ma naqtaw qalbna, inwasslu l-messaġġi li qed jibgħat il-kap tal-Partit Alex Borġ. Messaġġ ta' tama għal Malta ġdida. Messaġġ li flimkien nistgħu mmexxu l-Malta l-qudiem. Messaġġ li bi Gvern Nazzjonalista kull Malti Wawċi jista' jgħix f'pajjiż aħjar, f'pajjiż iktar sigur, f'pajjiż fejn il-politika iddur mal-bżonnijiet ta' kull bniedem. Meta kienet jindirizza l-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali l-President tal-istess Kunsill Mark Antony Sammut spjega kif qed joħroġ ċar aktar minn qatt qabel kemm pajjiżna għandu bżonn bidla fil-Gvern fejn nelenka kif quddiem dan il-Kunsill tresqu numru ta' mozzjonijiet li tkellmu dwar il-kwalità tal-ħajja, komunitajiet aktar b'saħħithom, il-ġid tal-poplu u Malta ta' għada fost l-oħrajn. Huwa kompla billi ddikjara li Malta aħjar tista' ssir biss permezz ta' gvern ġdid nazzjonalista. Malta ta' għada trid ma tiqafx taspira li tkun aħjar u din żgur li ma jistax jagħmilha dan il-gvern. Dan hu gvern li ejja, dan hu gvern mifni bi skandli wieħed wara l-ieħor, riżenji waħda wara l-oħra, gvern li għaddej b'management by crisis, gvern li iktar firefighting ma' kull kontroversja li tinqala milli jaħseb għal quddiem. Imma din jista' jagħmilha gvern ġdid nazzjonalista. Xejn Riolo għal Net News.